One Night Stand qed jiġi miġjub lilkom b'mod esklusiv grazzi għal Inglot. Inglot brings you the power of colors. Be unique. Try out the new Color Play collection where color comes to life. Rainbow eyeshadow palettes, unique shades of lipstick for you to customize and create. Mascaras and eyeliners for you to mix and match. Be bold, be color, be free, be Inglot. Flimkien, ma? Live life the Bay Way. M de Mayo Wines and Spirits. Opel, Flimkien, ma Cars International Limited. Halber and Bonds. Regime Skincare Program. Lasco Supermarket. Very Fino. Code Zero Hair Interpreters. Nellum bil-mużika ta' Never Ending Story. Nsellmilkom nilqgħukom għal One Night Stand tal-lum, One Night Stand tant mistenni u ovvjament ma stajtx ma nibdiex b'din il-mużika ta' Never Ending Story. Dal-film tant ħelu u tant innoċenti. B'dak il-kelpitir li aħna it-tfal ta' tmeniniet, iva xien niġi minn dawk ta' tmeniniet, bejra kbira għal dawk li twildu fis-sebajniet, min jaf xejdu li aħdak twelet fit-tmeniniet, iva, jien ta' tmeniniet, u mbagħad meta nisma' xi li twelet fid-disajniet, ngħid aħdak twelet fid-disajniet, però jekk nitkellmu fuq il-film tagħna ta' tfulija tagħna, jiena li hija l-iktar wieħed għall-qalbi kien E.T. din l-istorja ta' l-ekstraterrestri li kien ġi fid-dinja tagħna jgħix ma' familja li waħda mit-tfal ta' din il-familja kienet Drew Barrymore. Jiena kont narah u nerġa' narah u nerġa' narah. Però l-iktar biċċa li kienet għall-qalbi u l-iktar biċċa li kont nieħu gost nara kienet il-biċċa fejn jibdew jaħarbu l-pulizija jkunu qegħdin bir-rota jaqtfu u fhim minnhom jinqataw mill-art. Tiftakruha? Dil-biċċa ra. Memorji dawk. U jiena ta' tifel innoċenti li kont, kull darba li nara l-film dan E.T. kont nintefa' l-kub tiegħi qudiem it-television. U għalkemm inkun naf sejġi, xorta waħda qalbi kienet tibda tħabbat mija mija meta jibdew jaħarbu bir-rota. U għalkemm il-pulizija jibda jiġri warajhom, kont xorta waħda nibda naħseb jiena bejni u bejruħ nibdejt isa jaħirna xhom itiru. Eh, x'memorji dawk. Sammi fi maħjar naqtaħħax, qiegħed noħroġ naqta' fidejl. Sinjuri, iva illum One Night Stand u One Night Stand speċjali ħafna x'fil-fatt kif forsi tiġa smajtu t-tielet One Night Stand tiegħi tal-lejla mija ħadd ħlief Nina Morridge ġi direttament mill-Italja għal dan l-appuntament hekk speċjali sabiex tkun tista' titkellem miegħi kif ukoll titkellem magħhom dwar diversi affarijiet u opportunitajiet kif ukoll esperjenzi li kellha f'ħajtha. Però l-ewwel One Night Stand tiegħi l-lejla mhijiex Maltija, għax fil-fatt hija Uċija, hija kantanta għallima ta' sfin kif ukoll ta' 15-il sena ma reġgħu għall-Ingilterra sabiex tkompli l-istudji tagħha. Sinjuri għalikom Melanie Zammit. Kif inti? Tajba inti? Nilqgħu ġewwa Malta tajb ħafna. Laqgħet miegħek tajb ħafna. Kif inti? Tajba, tajba. Tajba, il-vjaġġ kif kien? Tista' tinżel? Smooth. Smooth? Ma kienx imqallab iżmieri. Tajjeb ħafna. Ħanejlek għalli, nitolbok tieħu postok fuq sofan il-Gris, dak kollu kemm mhu tiegħek, oqgħod kif trid, bil-qiegħda ġur tista' timtet jekk trid tagħmel li trid inti. Fidejk, jiena sadattant, ħaniftaħ fliexkun vef klike u nibdew nitkellmu naqra dwar l-esperjenzi kif ukoll dwar il-karriera tiegħek. Melanie, Melanie, għadna kemm għedna li inti Awċija. Bejnietnek biex nibdew nitkellmu. Taqbel mal-bridge inti jew le? Ija. Għaliex taqbel? X'nitlu ħafna ħin. F'liema sens?
Jina dejjem tard, ġifier dejjem nitlef il-ħin tal-vapur, kollu nistenna l-vapur iddieħel. Ġifier jina għalija vera tajba l-bridge. Melanie, inti twilit fil-25 ta' settembru, ġifiera 1989. Numru wieħed ġewwa l-Ingilterra, għall-ġurnata li twilit inti kien hemm dil-mużika. Kontaf li kien hemm din numru wieħed? Ne. Din kienet low il-numru wieħed li jisima Ride on Time, u inti dejjem tard. Eżatt. X'ironija u x'vera. Stan perfetta. Inti tħobb ħafna l-moda u x'vera, Melanie? Ija. Hemm oġġett wieħed jonkella jinna f'hemm xi kulur jew xi ħaġa partikolari li qatt ma tilbes? Kulur alright, forsi ma nilbix ħafna tan color billi vera bajda. Xi ħaġa qatt ma nilbes fishnets. Ġieli kellni nilbes il-fishnets għal fuq il-palk imma vera. Like biex noħroġ ma nilbix fishnets. Hemm xi raġuni partikolari imma. Ma jogħġbunix. Iktar kmin ukoll semmejt li inti għallima ta' sfin. Fil-fatt ġew għawdex tmexxi skola ta' sfin. Kemm għandek studenti? 88. 88 student. U l-età tagħhom? Bejn 4 snin u 18 sena. Iġifieri età varjata. Ekk, kif bdejt dil-biċċa ta' xogħol? Kif bdejt ovvjament din l-iskola li għandek? Bażikament kont nagħlem hawnhekk Malta. Kien hemm waħda għawċija qalt li għamilna lesson bħala adults kienu grupp, qed l rajt, qed la sibli grupp biex da ma kellix. Qalt li rajt qed ħansiblek grupp. U bdejt minn lesson għamilt 2-3, mbagħad għamilt darba f'ġimgħa, darbtej f'ġimgħa, tlet darbiet f'ġimgħa. Bat waqaf tal-sena, ġiet mort l-Ingilterra, tini darba, u erġajt ġejt, u bdejt full-time, ġiet mit nejs għal-ħat, issa. Għax kważi, kifet t-ninti, kull jum kollok il-lezzjoni. Kieku kellin saqsi kjek l-iskola kien iġ waħda minn raġunijiet li bqajtej xawdex? Ixti rispondini? Ija, definitely. Għax. Għamet, tfal vera għal-qalbi, ma nimmaġinanix, n-muvja, ija. Melanie, għandi challenge zejra li għandi din glot make-up challenge. Tlaqna. Dinglot Makeup Challenge. Melanie, għalik għanna Dinglot Makeup Challenge. Għawnek għanna brushes professjonali tal-Inglot, ħanażlu brushes differenti u jekk inti taqtal li mawu l-użu ta' dawn il-brushes, ħatuħdhom miegħek id-dar, ħatuħdhom miegħek għawdex. Tajjeb, on your marks, get set, go, għarat l-għana. Da. Eyes. Eżatt, fil-fatt dan huwa tal-eyeliner, tajjeb ħafna. Jina verb, da, ta' xinu? Eyeshadow, tajjeb ħafna, tajjeb għalik. Għanna fuq wara wkoll, ħanna raw għaxi xan nużaw dan? Foundation, u forsi jekk tina iktar dettalji, li ma' il-powder jew il-. Foundation. Liquid foundation. Għalik ukoll, naraw naqada, għaxi xtaħseb nindusa? Bronzer. Bronzer, tajjeb ħafna, fadli nara ħarfti tħini, si. L-ħar wieħed malajr. Concealer, le. Jaħseb dak kien ukoll liquid foundation ukoll. Imma mhux ħażin, irna xellek taqta' erba' minn ħamsa, x'taħseb? Tajjeb ħafna. Melanie, ħankomplu malajr ovvjament fuq x'konna qegħdin nitkellmu ktar kmini u ħan nitkellmu fuq xi ħaġa partikolari. Però sabiex inkomplu ħan urik filmat. U naraw naqra x'memorji għanqallek dan il-filmat, tajjeb? Għanet laqna. Jazz, I'm gonna push my knees and move my stockings down. And all that jazz starts the car. I know a whooping spot where the gin is cold, but the piano's hot. It's just a noisy hall where there's a nightly brawl. And all that jazz. Memori jġiblek Chicago lejlek? Dak il-musical ma nixbax narah. Mort narah l-Ingilterra wkoll darbtejn. Darbtejn rajtu? Ija, ma dejjem narah u dejjem nara l-ġdid. Kull darba tara tant kan fih editing different il-musical vera tajjeb. U inti ovvjament jekk kellek tażel naħseb il-musical favoritti jekk naħseb kellek tażel Chicago. Iktar kemm żemmejt l-Ingilterra. Inti ta' 15-il sena qabad kollox u tlaqt l-Ingilterra. X'kienet ir-raġuni? You know, nikba qatt ma qatt nixtieq nsir accounting jew nixtieq nsir teacher, dejjem qatt nixtieq nkun żaffiena kantanta attriċi. U ma kellix opportunitajiet għawdex, u l-parents kellimtu qatt nagħmel il-żamijiet dak iż-żmien, speċi żaqalu li nxin tagħmel. Imma applikajt għal ħafna scale differenti. U r-riċerka kollha inti għamilta. Kollha jien għamilta, ejja.
U battilom nura dan, morta mek biex nara l-skajl għazilt l-skola partikolari. U x'kienet ir-raġuni li għazilt l-skola partikolari fej kont inti, fej kont skola? Lester, dexidejt dik, għana x'kellam musical theater, mux ġest Svenja u ġest kant. Tnej, għax kienet Lester, mux Londra, ma' aktar sejf, għax nisa xil-zana, għax Londra, mux daqseg sejf. Kena skola vera zejra, ġver kan attenzjoni vera individuali. U konna għad f'dar tal-governor tal-l-skola ta' għana stess. Konna, ma konna x-mħazin f'dar, ma konna ħafen ħaf, nafs id-dar taħ, nafs id-dar ta' għana. Kħed sejf. L-għal f'tġran, tek li wasal, x-memori għandek ta' għana? Kħed. Veru, b'dejt b'kħed. Għamil ġurnata. Mbata għarrajt, għax tħossok differenti, u mandak il-ħat miegħek. Ma mbadrajt, bat ma jax niġilura. Kħu kell n-saqsik, ir-raġel ideali ta' Melanie, kif inu, kif ikun? Bħala statura jew bħala look sek meta tħares leħ. X'inhu l-raġel l-iktar li jġbid l-għajnejk? Itwal minni għax jiena twila. Naħseb issibha naqa' diffikultà. Bit-takun hija. Allura dejjem tilbes ċadd. Ċadd, insomma. Dark hair, dark eyes. Ma m'għandix partikolari. Fil-karattru mbagħad x'irid ikollu biex żgur ikun ir-raġel ideali tiegħek. Li ħobb ix-xogħol tiegħu xina ħobb ix-xogħol tiegħi. Ġifieri tkun jifhem li jiena x-xogħol tiegħi nħobbu ħafna li nadedika ħafna ħin għax-xogħol tiegħi mhux. Biex ovvjament dik l-ispazju tiegħek. Eżatt, eżatt. Għax jiena xogħol kuljum sa d-disa għall-10 allura. Ovvjament irid jifhem għalfejn ukoll din dasek. Iktar kemm insemmejna l-moda u kemm inti ntiża fil-moda wkoll ħaġa waħda lill-ġuvni lill-arus tiegħek ma tħallihx jilbes. Jew li ma tkunx tixtieq taraħ li jilbes. Papoċ bxie kalzetti bojotek, sawe. Minn dawk tal-Ingliżi nejdu l-għamil. Ija, jow sandals, dawk sandals. Dawk iktara, dawk tal-Ġermanizm bat iġu. Isma, xe saħd inni t-kelmu fuq dar affarijiet, u għetta bat t-ġini naqal kurzi tajjina. Inti bħala status tijak xinti, single, in a relationship? Pass. No comment? No comment. Siktar jett qabbad nikur zita, lajt li no comment. Na ma triċ tejdli, u memx taħal. Pero, għajna t-kelmu fuq iżwiċ, t-ixtiq t-zowieċ? Jekk ikolli għalfejn, żin jekk ikun sejra tajja fir-relazzjoni hija. Bħala żożija intom l-awċin tgħixu għanaqa differenti minn għall-Maltin, mhux vera meta konna ltqajna l-ewwel darba, ukoll bdejna jitkellmu fuq iż-żwieġ, eżempju ħafna drabi intom iż-żgħażagħ awċin tiżżewġu naqra qabel il-Maltin. Skont min issa bdew ftit hemm ħafna awċin il-mentalità tagħhom differenti kompletament. Ma bħalma Malta u ċerta nies jaħsbuha differenti minn gruppi u għawdax l-istess. Imma ħaħa, forsi hemm ftit. U ssib tfajlit li żewġu żgħar le. Ija, għandi ta' daqsi minn diġa bil-żewġ bit-tfal, żewġi minn 18-il sena. U tibda tħoss vera differenza dak kemm titkellem magħhom. Vera tħossok differenti. Għalli għandi wkoll challenge oħra, challenge partikolari inti s-suq l-emma. Ija. Għandi eżami ta' s-soq, però virtuali din id-darba. Għarret laqna. The Opel Adam Driving Challenge. Wasalna għall-eżami ta' s-soq, inti ovvjament s-soq ux. Mill-ewwel għaddejt mill-eżami ta' s-soq. It-tieni anke, it-tieni darba wkoll. Kont irqatt it-tankijiet u vera kont irrabjajt niftakar jiena. F'liema biex kont weħed l-ewwel darba? Pakkat bil-handbrake il-fuq. Li ovvjament ma kienx ħaqek li tgħaddi fuq dik, ma kienx ħaqek li tgħaddi. Awa kien ti mill-ewwel għażilt l-opel qedim tiegħek, għażilt kulur merun dak jiġi u viola, x'kulur għażilt? Viola, metallic. Metallic. On your marks, get set, għandek 30 sekonda, go! Ħanaraw kemm jir il-qedim jirnexxielek u mill-ewwel qbadt id-direzzjoni għad dritt, ovvjament tistru kawtela però rnexxielek mill-ewwel torqod l-ewwel qedim. Hemmhekk tlifna naqra l-iżvija però ma jimpurtax mill-ewwel kważi terġa' taqbad it-triq inti. Biex inti tkun tista' tkompli s-suq u narawk komplejt is-suq għad-dritt, batt it-triq tajba tajjeb hemmhekk irridu mmorru għad-dritt isa naraw li fadallek madwar 7 sekondi, 6, 5, 4, 3, isa, 2, 1. Melanie. Angel Height. U le, ma rnexxi li torqod qegħdin wieħed, le mhux ħażin, jien naħseb li mort tajjeb le. Għandek bżonn naqra iktar prattika. Tinkutax love games. Jekk trid tista' tiddawnlowdja mill-App Store u toqgħod tilgħaba id-dar. Hemmhekk ħajkolli sfortunatament naqsam l-aħbar miegħek li tinsab fl-aħħar post. Ma jimpurtax. Melanie, jien għandi apparat sofistikat ħafna hawnhekk. Naraw naqra s-serti fil-kast tiegħek. Tlaqna. Drop of golden sun.
Fiex tfakrek dal-mużika tas-Sound of Music? Iż-żożija tiegħi. Dal-musical tkellem l-ommi kont narah kuljum. Kuljum, like where xorxi jom, jaf, ġbajt narah, ma musical zgħira. Tħobbhom ħafna. Ma ta' kont żgħira. Qed nitkellmu fuq il-ġenituri, kif nir-relazzjoni tiegħek mal-ġenituri? Le tajba ħafna. Jajnuna ħafna fix-xogħol tiegħi. Jien smajt lil papa kważi kważi qishu l-personal assistant tiegħek u żgħira. X'jagħmel eżatt? Per eżempju jkolli show, jkun il-booking office. Ikolli bżonn qadja jagħmilieli u għax vera busy dejjem għaddejja li jista' jgħinni u jagħmilli. Konna nitkellmu fuq tfulija. Hekk x'memorji għandek ta' tfulija f'għawdex? Sempliċi dejjem għandna n-niet, omi u missieri. Il-bajja favorita tagħkom bħala u ċin fejn kontu tmorru? Ir-ramla, konna mmorru kull jum taħt ir-ramla. Meta konna żgħar, xombat meta tikber differenti. X'iġifieri differenti hemm posti oħra mbagħad iktar li jmorru? Għax imbagħad kellna post x'imkien ieħor inżilna nżilna hemmhekk. Naraw iktar sensibu mużika? Ija. Silt oħra ħa naraw. Qegħdin nisimgħu lill-Pink, Family Portrait. X'tgħidilna dwar Pink? L-ossessjoni tiegħi. Veru, tħobbha ħafna. Ija. Fil-fatt fl-iskola tagħna kulħadd jisemmili l-boyfriend u dajna Pink. Meta kelli 10 snin sa issa. U ġieli li rajta? Ija, rajta live. Rajta live? Fejn rajta? Incredible. L-Ingilterra qasna Nottingham konna, Nottingham Arena. Wow. Very, very nice. Impressionanti, tagħmel ħafna aerial work. Ħafna aerial. U vera żgħira, taħsibha vera kbir. Vera żgħira. Impressionanti. Il-kanzunetta li smajna jisimha Family Portrait, iktar kemm min semmejna l-familja, semmejna l-lom ukoll missierek, inti tifla waħdek u x'hekk. Ija. Id-dar meta tkun id-dar. Titkellmu blawċi u bil-Malti. Blawċi. Veru? Ekk, u jinstabha vera differenti. Ija, fil-fatt ma m'inhiex kapaċi jinkellmek imbagħad bil-lawċi, għax imbagħad ġieli jkellmuni sħabi. Jgħidu li kellemna bil-lawċi, vera diffiċli biex nitkellem magħhom bil-lawċi, ara ma xaħtawx nitkellem bil-lawċi, ma xaħt Malti bil-Malti, bil-Ingliż bil-Ingliż, vera tiswiċċja. Jien nexxilek taqleb minn ħaġa l-oħra. Isma' konna qegħdin nitkellmu dwar lawċi. Għandek xi kliem blawċi li forsi aħna l-Maltin ma tantx nużawhom? Jeżistu. Bħal xiex. Trid saqsuni pereżempju kuda. Kuda? Kuda demple? Le. X'inhu? Ban. Veru kuda tgħidu. Għax horse tail. Għalek, naħseb kuda. Kuda. X'hemm iktar? Pinuri. Pinuri, dik kont nafu, pinuri pinnoli. Pinnuri pinnoli. Mate, għand il-mate. Mate, ħabib, friend. Le. Hey, mate. Le. Miex? Stordament. Veru, stordament, mate. Stordament. Għand il-mate. Issa għadek ħadċen plus ikk, eżempju, xi ġurnata minn daw. Nejdu naqal l-telespettaturi tagħna kemm iċċemplu l-boss tgħidu lu għand il-mate. X'iktar hemm xi kliem oħra. Perċa? Perċa. Perċa. Toħroġ minn armis, titperreċ, tħux rieħ. Le. Fejn tagħmel ħwejjex, fejn taħsel ħwejjex. Fejn tonxor. Fejn tonxor ħwejjex. Veru, il-ħabel tal-inxir jiġifieri il-perċa. Ejsa ħej, proset. Hemm xi ħaġa oħra jew dawk? Jien naf waħda. Naf li hemm ħafna kbira. Naf waħda partikolari, il-boxla. Il-boxla hija. Flokantiporta intom tgħidu boxla, hux vera. Different, ek. Però il-ġenerazzjonijiet li ġejjin ma tantx jibqgħu jużaw dawk il-kliem, ma ħassa li ma jibqgħux jintużaw. Ħafna. Issa l-oħra wkoll rajnik tipparteċipa fil-Malta Song for Europe. Kanzunetta vera partikolari u aħna għandna l-music video. Ħana nara flimkien. Rajnik, s-sena l-oħra u d-sena ma rajnikx. Hemm xi raġuni partikolari? Għandna ħafna commitments ma l-skola tiegħi, għandna ħafna commitments. Kelli show il-ġimgħa li għaddiet magħhom, sandi
Nippara għal-show uħra, show kbira, għandi 10 xhur straight naħdem fuqha. Mbagħad għandhom l-exam, tfal. Trid tagħżel il-prioritajiet. Maħabba l-bridge, qed tara kieku għandi l-bridge. Kieku għandek il-bridge jiena xilek tifusem. Le għax biex kien ikollna ħafna shows, ħafna TV shows. U kull darba li kien ikollna show kont nitlef ġurnata lessons, għamil xahar sieħ nitlef il-lessons u ma tistax tagħmilhom hekk. Għax huwa commitment huwa. Bil-exams, għandhom l-exams, qed nagħmel xi courses on the side, allura ma tistax laħħaq ma on the band, inkanta ma band, allura jkollna gigs. Il-timetable tiegħek minn lejha mhux ħażin. Mit-tnej sal-ħadd, nieqaf il-ħadd x'il-ħamsa. Semmejna wkoll li kellek diversi shows fuq il-park, hemm xi ħaġa partikolari jekk forsi nqa' taddaħ li nistgħu nirrakkontaw lit-telespettaturi tagħna. Xi ġralek? Darba kelli x-show tiegħi Oktober ta' sena li għaddiet. Ta' qabel jerġa' issa. 2012. Hija. U kelli item ta' sfin u wara kelli item tal-kant. U kellim bidde minn lipsa minn malja ta' sfin għall-libsa. U jina ħatta easy nagħmel ix-xar u hekk u m'għadna ma lbistiex di l-libsa. U nara nisma' li jispiċċat is-song ta' qabel. U jiena bdiet l-leotard u bit-takuna u nisma' s-song tiegħi bdiet ħarġt fuq il-palk bil-leotard u bit-takuna. Hekk bil-leotard v-deep bil-da. Iżak Miley Cyrus kont naqra. Ija mba tommi wara dak x'għamel biex hiex għamlek x'ħanamel. Mhux suppost hekk kienet ma laħħaqx. Ma dak ikun il-moment fejn ovvjament show must go on u trid kompli. U għandi għandi video wkoll taħħa l-vera tajb vera. Aħjar saqsejtek qabel kont tibatulna. Le, ma kont se tibatulna. Sfortunatament wasalna fl-aħħar tal-ħin li kien għad-disposizjoni tagħna flimkien. Minn hawnhekk nawguraw lek nisperaw li kollok sena 2014 impenjattiva u b'ħafna iktar frott milli tagħtek is-sena 2013 għalkemm is-sena 2013 nistgħu ngħidu li kienet sena tajba ħafna. Għalik għandna ftit rigali żgħar grazzi għal code Zero għandna ftit prodotti tax-xahar, grazzi għal Fino Lifestyle għandna ftit ornamenti għad-dar naf li inti tgħix waħda kellu kollok. Biex iżejjed. Grazzi għal Perfumes & More ukoll għandek selezzjoni. Sjoni tal-iktar ħames fwejjaħ popolari madwar id-dinja magħkom. In-nisa kif ukoll grazzi għall-Inglott għandek selezzjoni ta' make-up kif ukoll il-fwieħa My Secret. Aħna minn hawnhekk ħammorru għall-waqfa żgħira ta' riklami u kif niġu lura ħaniltaqgħu mat-tieni one night stand tiegħi, ħaniltaqgħu ma' Mandy Grimo. Però qabel ma nħallukom nixtieq nfakkarkom malajr dwar il-kompetizzjoni tal-Code Zero. Meta intom tixtru prodotti Code Zero qed tingħataw kupun partikolari fejn intom qegħdin imħeġġa tiġu mħeġġa timlew u intom tibatuhonna bil-posta fuq dan l-indirizz li qegħdin taraw bħalissa. Ovvjament, meta tibatuhonna mbagħad xi ħadd minnkom darba fix-xahar se jerbaħ selezzjoni ta' prodotti Code Zero, prodotti ta' xar għal-valur ta' 50 euro. Għalikom kif ukoll għall-hairdresser tagħkom. U llum nistgħu nħabbru r-rebbieħa ta' xar ta' Diċembru li hija Iris Mikallef. Minn hawnhekk ovvjament nawguraw ngħidu proset lill-Iris Mikallef. Ħammorru għall-waqfa żgħira ta' riklami fa' magħna ħalli niltaqgħu ma' Mandy Grimo minn hawn ftit ieħor. Ekuri Scalp Pigment Coloring and Hair Rescue Treatment huwa trattament immirat għal persuni li jixtiequ jagħtu apparenza ta' ras xar aktar mimlija. Permezz tal-Ekuri Scalp Pigment Coloring jiena ta' kulur il-basla tax-xar. Tikek irqaq ħdej xurxin li jagħtu impressjoni ta' ras xar aktar mimlija. Iltqajna ma' Karl li għamel użu minn dan it-trattament u saqsejna x'i jaħseb. Jiena sodisfatt ħafna bit-trattament ta' Ekuri Scalp Pigment, narah tajjeb bħala fuq id-dehra tiegħi ukoll. Bħala prezz huwa raġonevoli ħafna u nirrikkomanda ħafna biex tagħmluh. Għal aktar informazzjoni ċemplu issa fuq in-numru 2164 78 58.